Il-Partit Nazzjonalista tinniedi 32 proposta brabta ma' tfassil ta' strateġija nazzjonali tal-isport. Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma frott il-kuntatt mal-atturi fis-settur sportiv u jkomplu jibnu fuq l-abbozz tal-istrateġija mfassal minn Gvern Nazzjonalista fl-2012. Il-proposti ħarsu lejn l-isport minn żewġ perspettivi, l-isport professjonali u l-isport għal kulħadd bħala parti integrali minn ħajjitna. Dawn il-proposti ġew mnedija waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-isport Ryan Kallus u l-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Dione Borg. David Aġus qal li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista jibnu fuq is-suċċessi miksuba sabiex nagħmlu qabża ta' kwalità fl-isport professjonali filwaqt li wessaw il-parteċipazzjoni fl-isport għal kulħadd. Nemmnu b'saħħa fil-prinċipju li għandna nkattru kultura sportiva f'pajjiżna. L-isports bħala kultura fost il-Maltin. Fost il-proposti mħabbra mill-Partit Nazzjonalista Ryan Kallus irrefera għal pjattaforma nazzjonali tal-isport li ma tkunx maħtura mill-politiku iżda mill-assoċjazzjonijiet u esperti sportivi bil-għan li nieħdu l-isport fuq livell ola u niksbu suċċessi aħjar. F'dan is-sens, il-Partit Nazzjonalista jipproponi finanzjament tal-isportivi full-time b'atleti mmejjuna minn tim multidisciplinarju bil-mira niksbu miri stabiliti f'5 snin. Jeħtieġ ukoll investiment f'faċilitajiet ġodda. Ryan Kallus qal li wasal iż-żmien ukoll li ġlida kontra l-korruzzjoni fl-isport u l-abbuż mis-sustanzi jittieħdu b'aktar serjetà. Jitwaqqaf Sports Corruption Unit fih dan il-korp tal-Pulizija. M'hemmx qafas uniku, m'hemmx qafas stabilit fil-korp u donnu il-sports corruption hija tema ma' fost ħafna oħrajn li l-korp tal-Pulizija jiddedika. Dione Borg qal li numru sostanzjali ta' assoċjazzjonijiet u federazzjonijiet f'pajjiżna jiddependu biss mill-volontarjat. Il-Partit Nazzjonalista jipproponi li minn barra żieda fl-allokazzjoni finanzjarja jiġi allokat uffiċjal amministrattiv għal kull entità sabiex ikun jista' jassisti aħjar lill-assoċjazzjonijiet sabiex jagħtu servizz aħjar lid-dixxiplini rispettivi. Għal atleti b'diżabilità jeħtieġ l-għamlu wkoll ħajjithom meħfef billi jkunu frott taħriġ speċjalizzat lil coaches sabiex ikunu imħarġa speċifikament biex ikunu ta' spalla għal atleti b'diżabilità. Dione Borg qal ukoll li jeħtieġ li nwessaw il-liġi tal-kummerċjalizzazzjoni tal-isport sabiex tinkludi dixxiplini oħra minn barra l-futbol u l-water polo. Il-proposta tagħna illi il-gvern jgħin billi jipprovdi uffiċjal amministrattiv lil federazzjonijiet, assoċjazzjonijiet. Dina hija proposta li tista' tagħmel dik il-qabża neċessarja f'dik li hija kwalità sabiex mhux biss l-atleti jkunu professjonali, imma jkollna l-istruttura sħiħa professjonali. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll Andre Muscat u Hugh Caruana, kandidati għall elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tan-Naxxar u l-Gżira rispettivament.